Informazzjoni li kiseb Net News tikkonferma li tul il-jum tal-erba' numru ta' persuni kienu interrogati fit-tul mill-pulizija brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kif ukoll il-każ ta' Carmel Kirkop li kien inqatel fl-2015. Jidher li l-ħamis filgħodu dawn l-istess persuni se jkunu mixlija bl-involviment fil-qtil tal-avukat Kirkov Birkirkara għalkemm wieħed minnhom żgur mhux se jitressaq għalissa għaliex jinsab pożittiv bil-COVID. Il-persuni li nżammu fir-rejds li saru fil-Baħrija u fis-swieqi huma l-aħwa Adrian u Robert Angius kif ukoll Jamie Vella. It-tliet irġiel kienu miżmuma wara li semmew mal-pulizija minn Vince Muscat il-Koħħu li fl-aħħar sigħat ammetta li kien parti mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fl-2017 kif ukoll ammetta li kien hu li spara lill-avukat Kirkop. Il-pulizija għandhom 48 siegħa mill-arresti biex irresqu lill-irġiel bakkużi quddiem il-qorti jekk dawn it-48 siegħa jiskadu u ma jitresqux huma jistgħu jinħelsu fuq police bail. Net News jista' jikkonferma li l-pulizija mmexxija mis-Supretendent Keith Arnaud għalissa qed tinterroga 2 mit-3 persuni brabta ma' żewġ omiċidi dan wara li nħolqot problema peress li wieħed mill-irġiel instab pożittiv għal COVID-19 u ma jistax jittieħed id-depo. L-avvenimenti ta' tlieta ġew deskritti mill-avukat Edward De Bono fuq Net Television bħala żviluppi serji li jafu jibdew it-triq biex tinkixef l-istampa kollha brabta mal-assassinju ta' Caruana Galizia. Din se jkollha ramifikazzjonijiet kbar u serji li jistgħu iwasslu il-vapur fil-port. Il-Koħħu ngħata l-maħfra presidenzjali brabta mal-qtil ta' Carmel Kirkop filwaqt li ngħata sentenza ta' 15-il sena ħabs wara li ammetta li kellu sehem fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia.